Il-girna struttura ġeneralment tonda mibnija bil-ġebel ta' sejjeħ forma ta' kopla min-naħa ta' ġewwa. Hija struttura medjevali illi oriġinarjament kienet tintuża biex fiha jistgħu joqogħdu l-annimali. Biss għandna provi wkoll illi kienu joqogħdu fiha n-nies ukoll. Dawn l-istrutturi huma komuni ħafna fuq ix-xaqliba ta' Tramuntana u l-punent ta' pajjiżna. Fosthom l-imtaħleb, il-baħrija, ħad-dingli u l-mellieħa. L-iskop ewlieni li għalih il-bdiewa kienu jibnu din l-istruttura kien sabiex jistrieħu fiha waqt il-ħin tax-xogħol, jew inkella sabiex irabbu l-bejjen fiha. Il-forma tal-girna tista' tvarja minn struttura tonda l-waħda kwadra u saħansitra anka giren mibnija fuq xulxin. Uħud mill-bdiewa kienu jagħmlu użu mis-saqaf tal-girna, għalhekk kien hemm min jibni taraċ jew rampa madwar l-istruttura. Sabiex wieħed jibni girna jrid ikollu ċertu sena dan minħabba li tittimbena soda mingħajr l-użu ta' siment u konkrit. Il-ġebel iżomm għaliex ġebla waħda tistrieħ fuq ta' taħta u dejjem tisporġi ftit il-barra u l-fatt li huwa magħmul ħaj doblu u fin-nofs huwa mimli b'mazzkan tipiku kif huma mibnija id-djar l-antiki tagħna bil-ħamrija jingħaqdu jiġu biċċa waħda, jiġifieri il-qoxra ta' ġewwa u l-qoxra ta' barra jagħmluha struttura waħda u mbagħad li jkollok dik il-ġebla ta' fuq il-capping stone illi taqqat il-kopla u ġġibha maquda biċċa waħda. Illum il-ġurnata l-girna hija struttura protetta bil-liġi, dan sabiex wieħed japprezza l-wirt arkitettoniku u patrimonjali tagħha. Fatt interessanti huwa li l-Knisja tal-Manikata hija mibnija forma ta' girna fuq pjanti tal-Perit Richard England.